Illum misna Salm numru 9 ħanaqrawh flimkien Salm ieħor ta' David. Se nrodħaj lis-sit b'qalbi kollha, se ngħid dwar l-ġubijiet kollha tiegħek. Se nkun ħieni u neżulta fik, se nkanta tifħil l-ismek olola. Meta l-dewwa tiegħi iduru lura, jotru u jinqerdu minn quddiemek għax int mantnejt il-kawża ġusta tiegħi. Int poġġi fuq tron u tiġġudika ġustament. Int ċanfart il-ġnus. Int qritt lil ħżiena. Int ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem. L-għadu ġie fit-tmiemu f'rovini perpetwi. U int lajt il-bliet minn eruqhom l-istess memorja tagħhom intemmet. Iżda s-sit jibqa' dejjem. Stabilixxa t-tron tiegħu għal ġudizzju u se jiġġudika d-dinja fil-ħaq. Se jsegwixxi ġudizzju għal popli b'ekwità. Is-sit ukoll se jkun fortizza għall-oppressati kien fi żminijiet ta' għawġ. U dawk li jafu lill-ismek se jqiegħdu l-fiduċja tagħhom fik. Għax int sit ma abbandunajtx lil dawk li jfittxuk. Kantaw tifħrit lis-sit li għammar f'Sion, iddikjaraw fost il-ġnus l-opri tiegħu. Għax dak li jirrekjiedi d-dem jiftakarhom, ma jinsiex l-għajta tal-afflitti. Kun grazzju smija josit. Ara l-afflizzjoni tiegħi minn dawk li joboduni. Int terfani mixtabi tal-mewt sabiex ngħid dwar it-tifħiriet tiegħek kollha. Ħalli fix-xtabi ta' bint Sion nifraħ fis-salvazzjoni tiegħek. In-nazzjonijiet erqu fil-ħofra li għamlu, fix-xibka li ħbew inqabdet sihom stess. Is-sit għarraf li nnifsu, esegwixxa ġudizzju. Fix-xogħol ta' jdejh stess il-ħażin tnassas. Il-ħżiena se jirritornaw lejn Xeol imqar il-ġnus kollha jinsew il-Alla. Għax dawk fil-bżonn mhux se jkunu dejjem minsija u lanqas it-tama tal-afflitti mi se tintilef għal dejjem. Qumu sit, tħallix il-bniedem jeleb, ħalli l-ġnus ikunu ġġudikati quddiemek. Qiegħdhom fil-biża' sit, ħalli l-ġnus ikunu jafu li huma sempliċement bnedmin. Amen. Birakom ssir din il-kelma mqazza tiegħek għarruħna sabiex aħna narfuk aħjar u allura nkunu kapaċi nqimuk kif jixraqlek. U dan tolbuh għall glorja tal-medjatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Amen. Regolarment u bix-xieraq nirringrazzjaw l-Alla u nfaħruh għal ħniena illi huwa wera magħna. Kumpassjoni, il-grazzja tiegħu li huwa wera magħna li bija għandna l-ħajja eterna, però kemm sikwit infaħru lill-Alla għall ġustizzja tiegħu. Kemm infaħruh? Araw mit-talb tagħkom stess, kemm il-darba faħħartuh jew ringrazzjajtuh għall ġustizzja tiegħu. Dan in-nuqqas Salm 9 jikkorġjulna. Għaliex Alla il-veru għandu diversi attributi u nkunu qegħdin nisbaljaw gravament jekk aħna nifissaw fuq ċerti aspetti tal-Alla u ninsew aspetti oħra. Il-ġustizzja tal-Alla hija ċelebrata matul is-salterju kollha, salmi sikwit. Jitkellmu dwar il-ġustizzja tal-Alla. Immaġinaw kieku Alla mhuwiex ġust. Li kieku Alla huwa kapriċċjuż u jagħmel bina jrid, illi jippremja lil-ħżiena u lit-twajbin jagħtihom bis-sieq. Dak Alla jkun Alla li nitkexxu minnu bir-raġun. Ma huwa ġust. Alla nafu fiex ninsabu miegħu il għaliex il-liġi tiegħu hija dikjarata fiċ-ċar u Alla wkoll jisħaq magħna illi għandna nobduh skont il-dusija u l-ġustizzja tiegħu. David hawnhekk allura f'dan is-salm jiċċelebra il-ġustizzja tal-Alla u jibda is-salm billi jagħti tifħir lill-Alla għal ħelsien tiegħu fil-passat. U jgħid partikolarment kif se nfaħruh l-Alla, kif. Hemm diversi modi. David isemmi erba' jgħid jiena se nrodħaj lis-sit b'qalbi kollha. Meta aħna narfu nikkoltivaw
qalb ta' gratitudni li narfu li kull ħaġa tajba, kull ġid li ħana ngawdu huwa għotja mingħand Alla. Pawlu jgħidilna x'għandkom li ma rċevejtuhx. Kull ma għandna tajjeb irċivejni mingħand Alla. Wara l-qalb tfaħħrilha Alla billi iva irrottulu ħajr. Bniedem ta' gratitudni u bniedem illi bl-atteġġjament tiegħu qiegħed ifaħħrilha Alla. Ma wkoll jgħid David jiena se ngħid jew se nirrakkonta dwar l-ġubijiet kollha tiegħek. Meta aħna nagħtu xhieda, anke ma' xulxin, jew ma' nies oħra, b'mod partikolari, nkunu qegħdin infaħru lil Alla. Nkunu qegħdin nuru minnu. Alla setani kif infatti faħritu Marja li niżżel is-setanin minn fuq it-tron tagħhom u jolli lill-lumli, jolli l-ċkejknin. Dan u Alla li ħaqqu t-tifħir tagħna. Ukoll David faħru billi qal jiena se nkun ħieni u neżulta fik. Meta il-ferħ u l-kuntentizza tagħna nsibuh f'Alla fih. Dak huwa mod speċjali kif aħna nfaħru l-Alla. Meta aħna l-qalb tagħna hija attirata lejh u nafu u ninsabu persważi illi lena l-feliċità vera tagħna tinsab f'Alla li ħalaqna fuq ix-xbija tiegħu li ġibidna lejh bil-grazzja tiegħu. David ukoll jgħid li jiena se nfaħru se nkanta tifħil l-ismek. Olola. Jarfu bħala El Shaddai, Alla l-ola, Alla omnipotenti, Alla ta' qawwa li ma bħala, se nkanta tifħil l-ismek. Min jikanta? Min jikanta? Ikantaw in-nies huma ferħanin. Verew le? Minnu ferħan, anke ġagbu jgħid hemm xi ħadd fostkom ferħan, ħajkanta s-salmi. Hemm xi ħadd marit ħajsejjaħ il-presbiter tal-Knisja. Ġifieri għal kull nafu illi il-kant hu espressjoni ta' ferħ. Huwa mod ieħor kif infatti nagħmlu bejnietna hawnhekk illi meta nkantaw dan l-innijiet sbieħ il-Alla qegħdin huwa mod wieħed kif infaħruh il-Alla. Mela David ikompli biex jagħti raġunijiet għala għandna nfaħru l-Alla. Hemm ħafna raġunijiet, però ħanimxu skont dan il-salm ta' David. L-ewwel qed jgħid li Alla jagħti vittorji fuq l-edewwa ta' uliedu. Bħala ulied Alla, bħala il-Knisja ta' Kristu għandna l-edewwa tagħna. L-edewwa tagħna huma partikolarment b'mod speċjali x-xitan u l-anġel ħżiena tiegħu li ppruvaw jagħmlu minn kollox biex iġarbuna, biex jiżvijawna, biex joħorġuna l barra mit-triq. Biex ninsew l-impenn tagħna, l-patt tagħna li Alla stabbilixxa magħna. Alla jagħti vittorja fuq l-edewwa ta' uliedu. David jgħid meta l-edewwa tiegħi jiduru lura jotru u jinqerdmu quddiemek għax int mantnejt il-kawża ġusta tiegħi. Alla li fdana bid-depożitu sabiħ tal-Evanġelju. U batna bħal ħrief fost l-pub. U allura nistgħu nimmaġinaw l-istat prekarju tagħna. Frattant David jgħid inti mantnejt il-kawża ġusta tagħna. Irridu u għandna din l-ambizzjoni li dak li aħna irċivejna mingħand Alla b'xejn ngħadduh b'xejn ħadd ieħor. Però nafu li hemm l-oppożizzjoni. Int poġġi fuq it-tron u tiġġudika ġustament. F'dan il-konflitt nistgħu nħarsu li Alla u narawh qiegħed fuq it-tron u jiġġudika ġustament. Int ċanfart il-ġnus, int iridt il-ħżiena, int ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem. Tant hija xi ħaġa ċerta illi Alla għad jiġġudika lil-ħżiena. Tajjeb? Illi David hawnhekk qed jgħid bħalli kieku din diġà saret. Għadna għaddejjin fiha vera, il-taqbida, il-battalja kontra l-ħażen għadna ingaġġati fija, però David qed jgħid int ħassart bħaliku diġà ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem. Ir-rebħa hija ta' Alla li jagħtiha wkoll lill-uliedu. L-għadu ġie fit-tmiem f'rovini perpetwi, int lajt il-bliet minn eruqhom, l-istess memorja tagħhom intemmet. Min kien magħna għall-istudju fl-Apokalissi għadna kif rajna li għad jasal dak il-jum meta s-saltna ta' d-dinja ssir s-saltna ta' sidna u tal-Messija tiegħu.
U saltan għal dejjem ta' dejjem. Din hija t-tama tagħna li ma tistax tiddiżappunta, ma tistax titħaqbina għax hija tama imħawla fi qlubna minn Alla nnifsu. Alla għad jisħaq lil Satana taħt riġlejkom dal-waqt, jafferma l-Apostolu Pawlu. Alla għad jisħaq, għad jattan, għad ikisser il-Satana taħt riġlejna dal-waqt. Din hija r-rebħa li Alla jagħti. David ukoll isib raġuni għalfejn ifaħħrilha Alla għax Alla jigverna fil-ġustizzja. Alla jigverna fil-ġustizzja. U rridu nitalmu bħal David u bħal l-awturi l-oħra tas-Salmi illi infaħru Alla għal ġustizzja tiegħu. Alla ta' rettitudni li fih m'hemm ebda ħażen, ġust u rett u is-sit jibqa' dejjem. Stabilixxa t-tron tiegħu mal-ġudizzju u se jiġġudika id-dinja fil-ħaq, se jsegwixxi ġudizzju għal popli bl-ekwità, bil-fer. Din xi ħaġa illi lilna tagħmlilna l-qalb u lil dawk li għadhom impenitenti meta jisimgħu dwar il-ġudizzju universali. Suppost ir-rispons tagħhom għandu jkun illi jibżgħu, jitwerru. Għax jafu li Alla ma jxaħħamx, Alla ma jurix favoritiżmu u jrott il-kull bniedem skont emilu. Rumani 2 vers 6, Pawlu jgħid li Alla se jrott il-kull bniedem skont emilu. Il-dawk li bis-sabar ikomplu fl-emil it-tajjeb. Ifittxu glorja u ġieħ u immortalità, Alla jagħtihom il-ħajja eterna. Iżda l-dawk li jmiru u ma jobdux il-verità, iżda jobdu l-ħażen għalihom ikun hemm illa u għadab. Nikatu dwejja fuq kurruħ ta' bniedem li jagħmel il-ħażen tal-ludi l-ewwel u mbagħad ukoll tal-Grek. Imma glorja u nur u slim il-dak il-bniedem li jaħdem it-tajjeb. Il-ludi l-ewwel kif ukoll il-Grek. Naraw li Alla u Alla ta' ġustizzja. Alla jħobb il-ġustizzja. U jridna li aħna wkoll inħobbuh u nfaħruh għal ġustizzja tiegħu. Illi Alla jippremja it-tajjeb u ċertament jikkastiga l-ħżiena. David ukoll isib raġuni għalfejn faħru l-Alla għax Alla jagħti rifuġju mill-ħżiena. Alla jagħtina kenn mill-ħżiena u mill-ħażen. Is-sit ukoll se jkun forti jew torri jew literalment post filoli, għaliex dari il-fortizzi kienu jibnuhom fuq il-blat f'post filoli biex ikun aktar diffiċli biex l-għadu jitla u jaqbadhom. Is-sit se jkun forti għall-oppressati, fortizza fi żminijiet ta' għawġ u dawk li jafu lill-ismek se jqiegħdu l-fiduċja tagħhom fik għax intu sit ma abbandunajtx il dawk li fittxuk. Nafu fejn ninsabu Alla. Alla ta' kelmtu, Alla fidil. Dawk is-sit ma jabbandunax, ma jitlaqx għalih il-dawk illi ifittxuk. Alla jaf il-dawk li huma tiegħu u Alla nnifsu huwa rifuġju għalihom. Wa kenn għalihom. Kristu huwa r-rifuġju tagħna li ninsabu fih. Għana bħala pajjiż Malta, niddeskrivu l-Malta bħala blata. Tajjeb? U l-għadu sikwit saba diffiċli biex jelibna għavolja pajjiż żgħir il-għaliex, per eżempju, fi żmien l-Ottomani fis-seklu 16 ġew u biex jassedjawna u jieħdu pajjiżna, vera? Per ma nexxilhomx għaliex. Għax il-Malti mal-kavallieri nġabru fil-Fortizza Sant'Ilmu, Sant'Angelo, San Michel, fil-ċittadella ta' Għawdex, forti. Meta kienu ġewwa l-forti, kienu sikuri. Dinja l-istampa li għatetina David. Il-sigurtà tagħna tinsab fi Kristu. Jekk aħna moħbin fih l-arar tal-ġudizzju talla ma jistax imisna. Infatti Pawlu fit-tieni Korintin kapitlu 2 u vers 14 jgħidilna issa jiena nizzuħajr lill-Alla li dejjem irrebbaħna fi Kristu. Dejjem irrebbaħna fi Kristu.
Għalkemm Pawlu daq kemm il-darba il-ħabs u swat u inġustizzja kontra tiegħu. Ra illi l-apostolat tiegħu kien purċissjoni waħda ta' trionf fi Kristu. Alla dejjem irrebbaħna fi Kristu u juri bina il-fwieħa tat tarif tiegħu kullum kien. Għalhekk Pawlu wkoll qal li min se jfridna mill-imħabba ta' Kristu. Niketa li dwejja, sejf, ġuħ, pesta, għalina perswasi li xejn ma jista' jfridna mill-imħabba t'Alla illi fi Kristu Ġesu sidna. Meta aħna ninsabu imlaqmin fih, moħbin fih, allura hemmhekk għandna il-refuġju, għandna il-ken vera tagħna. X'komfortu meta taħseb li Alla l-omnipotenti, Alla s-setani iżomm id-destin etern tiegħek u tiegħi u tal-bnedmin kollha fidejh. Alla jafna bisimna u jżommna taħt id-dokra tiegħu, taħt il-protezzjoni tiegħu. U meta jiġġudika nista' nserraħ rasi illi xogħlu se jagħmlu sew. Ġesu qal tassew ngħidilkom. Min jisma' kliemi u jemmen f'dak li bagħatni ma jiġix għal ġudizzju. Iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja. F'ċertu sens, f'sens qawwi. Alla diġà iġġudikana lilna. Iġġudikana fi blu. U għalhekk Kristu miet minn flokna fuq is-salib sabiex ma nkunux irrovinati mill-ġudizzju tagħna li altrimenti ma jkun hemm ebda tama għalina. Alla ta' bilħaq mexa b'dan il-mod magħna. U allura dawk biss li jkunu ħanejdwek irmew il-Alla meħsibijietom. Alla jarmihom mill-preżenza tiegħu meta jidhru qudiemu. Aħna nemnu persważi illi bħalma hemm ġenna hemm ukoll infern. U Alla jagħmel distinzjoni u jaf id-differenza bejn il-ġusti u l-inġusti. U Alla mhux se jemes lid-dnub b'ebda mod. David hawnhekk isib raġuni oħra. Qala nfaħru l-Alla għax Alla mhux se jemes għad-dnub. Mhux il-dak jgħidu għaddi ma importax avolja inti kont adulteru for kont kittieb. Alla mhux se jemes għad-dnub. Kantaw tifħrit lis-sit jgħid David. Li għammar f'sihom iddikjaraw fost il-ġnus l-opri tiegħu għax dak li jirrekjiedi d-demm jiftakarhom. Ma jinsix lajta tal-afflitti. Alla jaf x'qed jiġri fid-dinja tagħna, jaf li l-afflitti tiegħu u dawk illi xerdu d-dmija Alla jiftakarhom. Għalhekk m'għandniex għalfejn aħna nikkoppaw ruħna biex impattuha lil-ħaddieħor tal-li jkun għamlilna xi mossa ħażina. Kun qasqas kontrina, ma derx għafet pattilu, ħallija fidejn Alla. Għaliex għax nafu li Alla u Alla ġust. Ma 12 vers 19 jgħidilna maħbubin tiegħi. Tagħmlux vendetta b'dejkom. Imma għamlu l-wisa għall-għada b'Alla għax hu miktub għalija l-vendetta jien inħallas, jgħid il-mulaj. Iva, Alla bħala l-imħallef ġust eventwalment iħallas u jrott il-kull bniedem skont emilu. Dan huma raġunijiet għala David faħħar l-Alla. Però mbagħad David ukoll jitlob il-Alla għal ħelsien fil-futur. Mid-dera kien qiegħed iħares lejn il-futur seta jiġrilu fiċ-ċirkostanzi tiegħu u ra li iva kellu bżonn ħelsien, kellu bżonn l-intervent dirett Alla. U allura jgħidlu kun grazzjuż miegħi Josit. Talba sempliċi iffavorini Josit. Il-grazzja tal-li jekk għandna claim fuq Alla, għandna claim waħda. Li aħna nikklejmjaw il-kumpassjoni tiegħu, il-ħniena tiegħu. Il-ħniena tiegħu. David hekk għamel, kun grazzjuż miegħi. Iffavorini Josit. Għala David ukoll jagħtina r-raġunijiet. Għala jixtieq li Alla jiffavorih sabiex jipproklama il-kobor tal-Alla. Pietru fatti jgħidilna li Alla ħelisna mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb biex ta' bilħaq nipproklamaw l-eċċellenzi tiegħu. Il-mod kif hu wera favur magħna.
David jgħid ara l-afflizzjoni tiegħi minn għand dawk li joboduni. Int terfani mixtabi tal-mewt sabiex ngħid dwar it-tifħiriet tiegħek kollha. David jixtieq ikun meħlus sabiex imbagħad ikollu xi jirrakkonta ma' nies oħra dwar l-intervent grazzjuż ta' Alla lejh. U wkoll sabiex jitenna bis-salvazzjoni tiegħu. Alla jridna nkunu ferħanin u David jaf li iva. Bis-salvazzjoni tiegħu u l-Bibja tafu li titkellem dwar salvazzjoni minn diversi aspetti, salvazzjoni mill-arqa, salvazzjoni mill-mewt, salvazzjoni mill-mart, salvazzjoni mill-Filistin, mill-dewwa oħrajn, però salvazzjoni ċelebrata fit-Testament il-ġdid ovvjament hija salvazzjoni mit-tnub li kisbilna Sidna Ġesu Kristu. Frattan David jgħid ħalli fix-xtabi ta' Bint Sion nifraħ fis-salvazzjoni tiegħek. Alla jridna li nifirħu fis-salvazzjoni, nafu is-salvazzjoni kompluta tal-Alla. Il-fatt li huwa ħelisna mill-kundanna ta' dnub, għalhekk issa m'hemm ebda kundanna għal dawk ma fi Kristu Ġesu. Ħelisna wkoll mill-prattika ta' dnub qed jeħlisna milli nkunu dominati mid-dnub. Id-dnub ma jsaltanx aktar fuqkom għax intomx taħt il-liġi, ma taħt il-grazzja. U nafu wkoll li Alla qed jeħlisna mill-preżenza ta' dnub meta niddaħlu fil-preżenza glorjuża tiegħu fis-smewwiet. David ukoll ikompli billi jitlob Alla għal ġudizzju. Jitlob Alla għal ġudizzju. Il-ġustizzja tal-Alla. Ejjew naħsbu ftit fuq il-ġustizzja tal-Alla. Kwalunkwe ħażen għad jitħallas. Kwalunkwe ħażen għad jitħallas. Ara ma naħsbux illi l-Alla nistgħu nitqu bih. Jew li hemm xi ħadd hemm barra illi jista' jagħmel li jrid. Mosè għalilna id-dnub tagħkom isibkom. Id-dnub tagħkom isibkom. Kwalunkwe ħażen huwa mħallas. Isimgħu vers 15 xajt David. In-nazzjonijiet erqu fil-ħofra li għamlu. In-nazzjonijiet huma dawk il-pagani li kienu barra minn Iżrael, barra mill-patt illi Alla għamel ma' Iżrael. Fix-xibka li ħebbew inqabdet sihom stess. Aħna bil-Malti għandna espressjoni forsi daqsxejn mhix nadifa għal kollox, mi jobżu għas-sema jiġi f'wiċċu. Vera? Però huwa prinċipju bibliku ħafna. Min jiżra għall-laħam, mill-laħam jaħsad it-taħsir jew il-korruzzjoni. Ma min jiżra fl-ispirtu, mill-ispirtu jaħsad il-ħajja eterna. U allura nistgħu narfu aħna f'liema direzzjoni mexxin. F'liema direzzjoni mexxin. Se ikollna nitqannew bil-konsegwenzi tal-emil ħażin tagħna stess? Jew qegħdin nfittxu li noġbu l-Alla. Is-Sid għarraf li hu nnifsu esegwixxa ġudizzju. Fix-xogħol ta' jdeh stess il-ħażin tnassas. Jalla ma nkunux da tip ta' nies illi naqgħu fin-nassa illi nkunu għamilna għal ħadd ieħor. Alla omnixjenti huwa wkoll imħallef ġust illi jrott lil kull bniedem skont emilu. Qed nirrepeti għax il-Bibja tirrepeti sikwit dan il-ħsieb. Alla jrott lil kull bniedem skont emilu. Twissija tal-allura hija din. Tinsiex il-Alla. Tinsiex. Vers 17. Il-ħżiena se jirritornaw lejn Xeol imqar il-ġnus kollha li jinsew il-Alla. Il-ġnus li jinsew il-Alla. Fil-littra l-Ebrej, kapitlu 2, hemm mistoqsija. Mistoqsija li m'hemmx tweġiba għaliha. Kif neħilsu jekk nittraskuraw salvazzjoni kbira bħal din li kienet l-ewwel imxandra mill-mulej u mwettqa għalina minn dawk li semgħuha. Kif neħilsu jekk aħna nittraskuraw is-salvazzjoni tagħna. Jekk aħna maħniex qegħdin inħadmuha kif jgħidilna l-Apostlu Pawlu ħadmu jew aħdmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u t-trejid għax huwa Alla qed jaħdem fikom. Sew ir-rieda kif ukoll l-emil skont kif jogħġob lilu. Irridu
Wieħed mill-ikbar pjaċir nistgħu nagħmlu lil nfusna hija li nkunu nafu f'liema direzzjoni mexxin. Li ntajru minn fuqna n-nas spiritwali u iva nagħmlu dell-eżerċizzju. Kif jgħidilna l-Apostlu Pietru, għamlu l-għażla u s-sejħa tagħkom ċerti għalikom infuskom. Araw illi verament intom magħżulin minn Alla u verament intom imsejħin minnu, imsejħin permezz tal-Evanġelju. Nindunaw aħna x'imsejħin bil-Evanġelju meta l-Evanġelju nobduh noqogħdu għalih. U ċoe lil Ġesu narfuh kemm bħala dak illi neħħa d-dnub tagħna fuq is-salib u allura xtrana għalih innifsu sabiex ma nkunux aktar tagħna nfusna ma tiegħu. Wieħed miet għal kulħadd biex dawk kollha li jgħixu ma jgħixux aktar għalihom infushom mal dak li maħabba fihom miet u reġa' irxoxta. Dan huwa l-Vanġelu qegħdin ngħixuh altrimenti it-tama tagħna tkun xejki, tkun fjakka. Ma nkunux kapaċi li nserħu f'dik it-tama meta nafu li hija ċaqlembuta. Irridu nassiguraw ruħna li l-indiema tagħna hija indiema ġenwina, illi verament dorna li Alla u verament irridu noġbuh. Tama mbagħad mingħand Alla hija din illi niesu walla jaf min huma niesu mhumiex minsija. Niesu mhux minsija. Għax dawk fil-bżonn, vers 18, dawk fil-bżonn mhux se jkunu dejjem minsija u lanqas it-tama tal-afflitti mi se tintilef għal dejjem. David qiegħed jiddeskrivi lil fidil lil dawk illi verament iħobbu lil Alla u verament qiegħdu l-fiduċja tagħhom fih bħala nies afflitti u nies fil-bżonn. Għaliex ir-realtà hekk. F'dinja li hija opposta għal Alla, tajjeb, niesu isofru fiha. Pawlu jgħidilna illi b'ħafna tribulazzjonijiet jeħtieġ titlu fis-saltna tal-Alla. Taqtija x'inkunu involuti fiha. Diment però li nterqu fuq il-modija d-dejqa, ċoe li nimxu fil-modija msejħa Ġesu. Jienu għat-triq ħadd ma jġentil missier li fbija. Diment li aħna nimxu miegħu se naslu biex nkunu mill-qwa mill-ħalliq tagħna. Nkunu magħrufin minnu. Tiftakru meta studjana flimkien l-avvanza l-Pellegrin u bdejna mexxin ma' Kristjan fil-diversi esperjenzi tiegħu. Wara li għadda mill-bib id-dejja, waħda mill-esperjenzi tiegħu kienet iltaqa' ma' formalista u ipokrezija. Żewġ irġiel minn fuqhom bihom nfushom, konfidenti bihom nfushom, illi meta tkellmu miegħu qalu aħna wkoll għandna t-tama li naslu fil-belt tas-sema. Aħna wkoll għandna t-tama. Il-Kristjani korreġihom. U ssihom qalilhom intom ma għaddejtux mill-bib id-dejja. Bistu miċ-ċint. U ħafna nies hekk jagħmlu. Hija traċedja illi ssib nies illi jippruvaw jgħixu ħajja moralment aċċettabbli, ċivilment tajba, però qatt ma rrikorrew għand Ġesu il-qassis il-kbir illi waħdu u biss kapaċi jaħfer id-dnub tagħna. Bih biss nkunu preparati għal dak l-appuntament illi għandna il-koll kemm aħna. Appuntament li jien irrid imur għalih. U int titmur għal appuntament tiegħek, u ċoe il-mewt. Il-mewt fiżika. Huwa maqtuħ għal bnedmin li jmutu darba biss u wara dan isir il-ġudizzju. Il-ġudizzju personali jsir mal-mewt. U l-ġudizzju huwa irreversibbli. Għaliex għax Alla ma jiżbaljax fil-ġudizzju tiegħu. Nkunu preparati għal dak l-appuntament meta kosta kollox nibqgħu fih. Ibqgħu fija jgħid Ġesu fiġ-Ġwanni 15. Ibqgħu fija u jiena fikom. Mi jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott li jkun ta' glorja l-Alla. Però dak iż-żarġun, dik il-fera fid-dilja illi ma tagħmilx frott x'jagħmel il-bidwi jaqtaħħa u tintrema fin-nar. Għandna il-referenza indiretta għall-infern. Nies illi għalkemm isemmu l-isem ta' Kristu
U għalkemm jgħixu f'kultura forsi nisranija, però mhumiex f'unjoni vitali b'fida ħajja fih, dawn in-nies ikunu mqaċtin. U allura ejjew nkunu nissensibbli, ejjew niftakru illi impossibbli tkun miġġieled Malla u tirbaħ. Impossibbli. Hija ridikolaġni, hija assurdità meta nafu Alla l-ola El Shaddai, Alla li David sab ir-refuġi tiegħu fih. Impossibbli naħsbu nistgħu niġġieldu Malla u b'xi mod se nirbħu. David jikkonkludi s-salm billi jgħid qumu Sid. Tħallix il-bniedem jeleb. Ħalli l-ġnus ikunu ġġudikati quddiemek. Qiegħdhom fil-biża' Sid. Ħalli l-ġnus ikunu jafu. Illi huma sempliċement bnedmin. Aħna sempliċement trapp. Il-meravilja hi kif Alla ħares lejna trapp tal-art u iridna għalih innifsu. L-imħabba inkredibbli ta' Alla. Ma mħabba rifjutata timmerita biss ġudizzju. Min ma jemminx fih, ma jemminx f'Ġesu huwa diġà kundannat. Għax m'hemmx fl-isem tal-Iben u ħaddini tal-Alla. U dan huwa l-verdett, dan huwa l-ġudizzju li bnedmi ħabbew it-tlam aktarx mid-dawl għax l-emel tagħhom kienu ħsiena. Ma min jagħmel it-tajjeb jersaq lejn id-dawl biex ikun magħruf illi l-emel tiegħu huma maħduma f'Alla. Iva. Il-Kristjan ġenwin jersaq lejn id-dawl, iridu d-dawl, jitenna fid-dawl. Irid jgħix fid-dawl tal-qdusija ta' Alla. Għaliex waħda minnhom hija l-fatt li nafu Alla tagħna biex nirrealizzaw li weħidna. Saħna sempliċement bnedmin qasba minn xejn. Fi Kristu biss insibu s-sinifikat tagħna. U allura biex nikkonkludu rridu nfaħru lil Alla għal kull ma jagħmel magħna u għal kull ma għamel magħna. Kull ma għamel magħna speċjalment fuq l-għolja tal-Kalvarju. Meta hemmhekk rebaħna għalih innifsu. Niftakru fl-opra setana tiegħu, l-opra ta' Kristu, opra ta' ubbidjenza perfetta sabiex b'dik l-istess ubbidjenza Alla jlibbisna ħalli nidru qudiemu irreprensibbli, nidru qudiemu notfa, nidru qudiemu mingħajr tixlija. Frattant li nkun nafu lill-isem tal-Alla, nafuh lill-isem Alla. Jew l-Alla smajna dwaru bismih tal-widna, pero ma nafuhx realment. Dinja sfida oħra li timpoġġu qudiemkom. Nafuh għax in-nies jitkellmu dwaru jew nafu personalment. Vers 10 jgħidilna dawk li jafu lill-ismu, dak li jafu lill-ismek se jqiegħdu il-fiduċja tagħhom fik. Idu kun nafuh il-Alla biex ta' bilħaq nafdawh, biex ta' bilħaq niġru lejh ħalli jkun il-fortizza tagħna. U t-tielet ħaġa tinsiex il-Alla. Tinsiex il-Alla. Kultant tħares l-soċjetà tagħna u taħsibha qabda ġrieda nomja jiġru u ma nafux fejn sejrin. Kulħadd gerfixa waħda, kulħadd irid jilaħħa ma' elf oġġett. Faċilment ninsew l-Alla. Tinsiex l-Alla. Meta tgħix bħalli kieku Alla mhux hemm, tkun ħadd postok fost dawk li l-Bibja sejħilhom il-ħżiena. Tkun bat il-modija tal-qirdu. Alla, int Alla tiegħi, jgħidlu David f'salm ieħor. Int Alla tiegħi. Mis-sebħ nfittxek jien, ruħi għaċċana għalik, laħmi mxenna għalik, f'art nixfa u maħruqa fejn m'hemmx ilma. Fid-dinja tagħna hija art nixfa u maħruqa. Ma toffrilna xejn ħlief affarijiet li għad jinħarqu. Id-dinja ta' bħalissa tgħaddi. Imma min jagħmel il-kelma tal-Alla idum għal dejjem. U dinja t-tama tagħna. Li Alla jafna, Alla li lebbisna bil-ġustizzja ta' Ibnu Ġesu iridna wkoll illi nimxu fil-ġustizzja u fl-istess ħin ejjew nibdew nfaħruh
għall ġustizzja tiegħu.